Il-Gvern għadu qed jaħbi l-kuntratt tal-konsulent Neville Gafan tant li issa ġiet injorata anke talba li saret permezz tal-att tal-libertà tal-informazzjoni. It-talba saret minn The Malta Independent fit-2 ta' Lulju li għadda wara li l-istess Kamra tal-Aħbarijiet kien ilha 7 xhur titlob l-istess informazzjoni lill-Gvern, ministeri differenti u anke lill-istess Neville Gafan. Il-Gvern irrifjuta t-talba li saret biex jiżvela l-kuntratt bl-iskuża li l-informazzjoni kienet pubblika wara li saret mistoqsija parlamentari. Madankollu risposta għal din il-mistoqsija parlamentari kienet dwar il-pożizzjoni tiegħu u l-iskala tal-paga imma ma natax il-kuntratt sħiħ. Il-Gvern uża wkoll l-iskuża li Neville Gafan mhux imlaħħaq u allura l-kuntratt ma kienx se jiġi ppubblikat bl-iskuża tad-Data Protection Act. Mhux magħrufa għal l-Gvern ma jridx jippubblika l-kuntratt ta' persuna li fl-aħħar snin iddomina l-aħbarijiet lokali u internazzjonali bi skandlu wara ieħor. Fost dawn l-allegazzjonijiet li talab eluf ta' euro fi flus mingħand il-Libjani biex joħroġilhom viża medika. Uħud minn dawn xiedu qudiem il-Maġistrat Viktor Axa u saħansitra ddikjaraw li Gafan allegatament offrilhom eluf ta' euro biex ma jikxfuhx xi ħaġa li hu qed jiġħad. Neville Gafan kien inkixef ukoll li mar il-Libja u mexxa diskussjonijiet fi Tripli minkejja li ma kienx impjegat tal-Ministeru tal-Affarijiet Barranin u lanqas kellu passaport diplomatiku. Anke l-uffiċċju tal-Prim Ministru kien ċaħad li Neville Gafan kien qed jirrappreżentah, iżda meta ħarġu ritratti li juru li hu kien fil-preżenza tal-Ambaxxatur għal-Libja Charles Saliba, il-Gvern għamel U-turn u ddikjara li fil-fatt irrappreżenta l-Gvern Malti. Madankollu l-Prim Ministru kien qal ukoll li ma jafx li ma ministeru jimpjega miegħu lil Neville Gafan. F'Lulju li għadda mbagħad seħħet U-turn oħra din id-darba meta l-mexxej Laburista fl-aħħar ammetta li Gafan kien jaħdem fl-uffiċċju tiegħu stess.